L-ewwel qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tqalet u meta wasal żmienha wildet iben u semmietu Samwel għaliex kif qalet hi tlabtu lil mulej. Elkana bil-familja kollha tala joffri sagrifiċċju ta' kull sena lil mulej u jtemm il-weda tiegħu. Imma Anna ma teletx għaliex qalet liż-żewġa meta nkun ftamt it-tifel imbagħad nieħdu biex jidher quddiem il-mulej u jibqa' hemm għal dejjem. U meta fatmitu, Anna telet lil bina magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin. Efa tqiq u żaq imbit u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu it-tifel quddiem Eli u qaltlu nitolbok Sidi daqskemm inti ħaj. Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lill-mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqa t-talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek, mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġism lill-Alla l-ħaj. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek mulej. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek u ma jfaħruk għal dejjem. Ħenjin dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek mulej. Mulej, Alla tal-eżerċti, isma' talbi. Għati widen, Alla ta' Ġakob. Ħares o Alla lejn it-tarka tagħna. Ħares lejn is-sultan immid-duluk tiegħek. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħuli Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna wlied Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madana kollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla. U kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ta' kull sena l-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalemm għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena, telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet, qabdu triq lura. Imma t-tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalemm bla ma kienu jafu ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fitxewħ fost qrabathom u n-nies li kienu jafuhom, ma sabuhx. U għalhekk reġgħu lura Ġerusalemm ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju, bil-qiegħda f'nofs l-għalliema, jismagħhom u jistaqsihom.
U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-den u t-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu u ommu qaltlu: Ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U qalilhom: U għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet toss f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fil-għerf, fis-snin u fil-grazzja, quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Il-kelma tal-Mulej.